Fit-tlettax-il edizzjoni tar-Rapport dwar l-Istabilità Finanzjarja tal-Bank Ċentrali ta' Malta joħroġ kif fis-sena tal-pandemija is-sistema finanzjarja ta' pajjiżna baqgħet reżiljenti għall-impatt ekonomiku bla preċedent li ħallit l-imxija. L-evalwazzjoni tal-Bank Ċentrali ta' Malta turi li l-qagħda tal-kapital u tal-likwidità tal-banek Maltin baqgħet b'saħħitha. Dan hemm biex dawn l-istituzzjonijiet setgħu jkunu ta' appoġġ għal individwi u negozji biex itaffu l-effetti tal-pandemija. Fis-stqarrija tal-Bank Ċentrali jingħad kif mejjuna mill-miżuri f'waqthom u mirati tal-Gvern, il-banek kellhom irwol importanti fis-sostenn lill-ekonomija matul dawn iż-żminijiet ibsin. Mill-istess rapport joħroġ ukoll kif matul is-sena l-oħra id-depożiti tan-nies żdiedu b'mod sinifikanti, partikolarment matul l-ewwel xhur tal-pandemija, u dan jirrifletti tnaqqis fil-konsum u tfaddil ogħla. Ingħad kif minkejja l-isfidi il-kumpaniji tal-assigurazzjoni wkoll baqgħu likwidi ħafna u l-proporzjon kapitali tagħhom baqa' ferm ogħla mir-rati minimi regolatorji. Ir-rapport ikkonkluda li l-miżuri ta' appoġġ mill-awtoritajiet kienu kruċjali biex jittaffew l-effetti negattivi tal-pandemija u t-testijiet tal-istress u l-analiżi tas-sensittività urew li s-sistema bankarja ta' Malta baqgħet reżiljenti għal firxa wiesa ta' riżultati ekonomiċi. L-evalwazzjoni ta' riskju ġenerali li saret f'din l-edizzjoni tar-rapport tkopri l-avvenimenti li seħħew sa Marzu ta' din is-sena.